It-tuberkulożi hija marda li tista' tkun fatali u taffettwa diversi partijiet tal-ġisem, l-iktar il-pulmun. Din il-marda reġgħet tfaċċat bil-qawwa fid-dinja. Fis-sena 2010 ma' 9 miljun persuna mardet bit-TB u 1,400,000 mietu b'din il-marda fid-dinja, l-aktar fil-pajjiżi foqra. Terz mill-popolazzjoni fid-dinja huwa infettat bil-mikrobu tat-TB. Din is-sitwazzjoni inkwetanti ġġieled l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa biex tiddikjara t-tuberkulożi bħala emerġenza globali. L-għandinji tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa u li tnaqqas bin-nofs il-prevalenza u l-imwiet mit-tuberkulożi sal-2015 u telimina l-marda fid-dinja sas-sena 2050. Din is-sena il-Jum Dinji tat-Tuberkulożi huwa dedikat għat-tuberkulożi fit-tfal. Fid-dinja 200 tifel u tifla jmutu kuljum bit-tuberkulożi. F'Malta it-tuberkulożi fil-Maltin da tonqos imma fil-barranin qed tiżdied kif ġara f'ħafna pajjiżi fl-Ewropa tal-Punent fejn kellhom influss kbir ta' nies mill-pajjiżi fejn it-tuberkulożi hija għolja. Fis-sena 2011 73% tal-każi tat-tuberkulożi f'Malta kienu f'nies barranin. It-tuberkulożi fit-tfal mhijiex komuni f'Malta, imma xorta bħala pajjiż qed insegwu r-rakkomandazzjonijiet tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa u npoġġuha fuq quddiem fl-attenzjoni tagħna.